Il-Partit Nazzjonalista se jfassal pjan fit-tul maż-żgħażagħ għax jemmen li huma għandhom ikunu il-leħen tan-nies kollha. Dan kien il-kliem ta' Kristi De Bono, l-President tal-Kunsill Ġenerali, f'intervista dwar din il-ġimgħa importanti fi ħdan il-Partit Nazzjonalista fejn qalet li l-partit mill-ġdid qed jisma' lill-poplu u qed ifassal tassew il-politika għal pajjiżna. Li narblu, nanalizzaw u noħorġu b'viżjoni għal-futur ta' dan il-partit, il-futur qarib, però wkoll il-futur tal-pajjiż, billi wkoll nfasslu l-politika nazzjonali. De Bono qaltilna li din hija ġimgħa impenjattiva ferm għall-partit fejn mhux biss qed isiru laqgħat fid-Dar Ċentrali, iżda l-partit ħejja laqgħat imxerdin ma' Malta u Għawdex kollha. Dan il-Kunsill fil-fatt huwa wkoll reazzjoni tal-feedback tal-attivisti tal-kunsillier tat-tesserat li qalulna wkoll li jixtiequ jingħataw ferm aktar spazju wkoll biex ukoll jiġu u jagħtu l-opinjoni tagħhom, il-kritika kostruttiva tagħhom ukoll mistoqsijiet tagħhom lill-tmexxija tal-partit. Ġifieri dan huwa wieħed mir-raġunijiet fil-fatt għalfejn il-Kunsill Ġenerali huwa mifrux fuq 8 sessjonijiet li jinkludu wkoll laqgħat distrettwali, laqgħat ukoll reġjonali ġewwa Għawdex ukoll fejn ħajkun hemm mistoqsijiet u anke kuntatt dirett mal-kap tal-partit ħalli wkoll kulħadd ikollu opportunità li jindirizza jew inkella ikollu aktar sem parċipattiv fil-Kunsill Ġenerali. Hija qaltilna li l-Partit Nazzjonalista kontinwament taħares li jiġġedded u dan se jagħmlu bl-involviment ta' kulħadd fosthom iż-żgħażagħ. Tal-partit James li għandu storja ta' 140 sena, aħna rridu naraw li ma jeħilx fi stadju partikolari fil-mixja ta' dan il-partit. U l-element żagħżugħ huwa l-aktar element importanti biex ukoll iżomm dal-partit ħaj. Aħna partit li permezz tal-politika tiegħu jibqa' dejjem relevanti għal kull żmien. Il-vida żgħażagħ hija importanti immens, James, u aħna ma rridux biss li aħna niddettaw il-politika għażagħ, però aħna rridu li żgħażagħ ikunu huma parteċipi fit-tfassil tal-politika mhux biss tal-politika għażagħ, però l-politika nazzjonali, politika interna ta' dan il-partit. Min-naħa tagħha Kristi De Bono qalet li fl-għeluq tal-Kunsill Ġenerali għandha tiġi approvata mozzjoni preżentata mill-President tal-MZPN Joseph Grech u s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Pooley fejn permezz tagħha l-Partit Nazzjonalista qed jiftaħ il-binari mhux biss lejn iż-żgħażagħ iżda anki lejn l-adolescenti. Qed nipproponi wkoll hemm fera issa ta' żgħażagħ li huma iżgħar li huma bejn 14 u 17-il sena sabiex dawn ukoll ikollhom l-ispazju li hemm bżonn mhux biss però biex jitkellmu wara l-bibien magħluqa, però wkoll ikollhom aċċess parċipattiv anke fil-amministrattiv tal-partit, fl-eżekuttiv tal-partit u anke l-fera wkoll ikollha l-spazju kollha hemm bżonn. Il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista se jibqa' għaddej tul din il-ġimgħa u jiġi fit-tmiemu il-ħadd li ġej fid-Dar Ċentrali f'Talpjetà.